Botta u risposta ser jiġi mwassal bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Antonello Benesemmilkom jagħtikom merħba l-45 episodju mis-sensiela Botta u Risposta. Qabel ma nibda l-programm tal-lejla anke wkoll minħabba l-fatt illi dan huwa l-ewwel programm wara li ħabbarna il-bieraħ l-aħbar sabiħa illi laħaqna is-6000 segwaċ fil-paġna tagħna nixtieq li pubblikament ukoll anke bħala l-editur ta' din il-paġna ngħid grazzi lil kull min qiegħed jgħin biex din il-paġna tkompli tikber fix-xogħol tagħha. YouTubers, production assistants, sponsors, kittieba, insomma, kull min jagħti wkoll jagħti wkoll daqqatit biex helpers biex ukoll din il-paġna tkompli tagħti l-informazzjoni illi għandna bżonn nagħtu sew b'mod viswali bħalma qegħdin nagħmlu illejla kif ukoll b'mod ta' kitba lil pubbliku sportiv lokali. Biss ovvjament ix-xogħol irid ikompli u llejla appuntu ser nkunu qegħdin nagħtu ħarsa lejn is-sitwazzjoni ċettwali fil-kampjonat dinji tal-Formula 1 għandna wkoll qabel xejn il-mistieden residenti ta' programmi Botta u Risposta fejn jidħlu l-Formula 1. Volli nservu raskom illi Roberto Debrin grazzi jirritorna l-ġimgħa d-dieħla meta nagħmlu l-programmi fuq il-futbol insellem ukoll Roberto Minaw u kif ukoll insellem il-Andrew Zar wieħed mill-tim tal-Kamra Sportiva l-Formula 1 illi se jkun qiegħed jieħu l-parti ta' mistieden residenti. Andrew nsellimlek l-ewwel nett. Insellimlek Antonello u nirringrazzjak pas-soltu tal-istedina tiegħek. Mara wkoll għandna kif qegħdin taraw żewġ tnejn min-nies illi huma wkoll anzi jkunu dak esperti tal-Formula 1 illi huma l-VP amministratur tal-forum dilettanti tal-Maltin tal-Formula 1 Mario Zoppardi għandna l-Chris Valzio wkoll li huwa supporter tal-Williams illi llejla qegħdin ukoll magħna biex ikunu nistgħu niddiskutu wkoll iktar suġġetti topiċi li għandna bħalissa għaddejjin fil-kamp tal-Formula 1. Vera li nhar il-ħadd li għadda Verstappen għala kampjonat dominanti imma l-argumenti hemm qegħdin. Qabel ma jidħlu għall-editorjal ta' Andrew Zar però nfakar ukoll illi min jixtieq jintervjeni magħna matul il-programm tal-lejla jista' jagħmel dan billi jidħol fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna marbuta flimkien ma' din ix-xandija jidħol jgħid tiegħu jistaqsi d-domandi li għandu bżonn jistaqsi inkom u nkunu nistgħu wkoll tintervju magħna. Biss għalissa inħalli il-mikrofonu fidejn Andrew biex wara l-istakketta tal-introduzzjoni jagħtina l-editorjal tiegħu għall-programm tal-lejla. Andrew fidejn. Mela, insellem li telespettaturi kollha tagħna. Iva bħala l-editorjal għażil dan it-titlu Dominju mir-Red Bull u avversarji deludenti. Dominju mir-Red Bull rajnija ċara għax Red Bull diġà ħadu l-kampjonat ta' kostrutturi fit-teliqa ġewwa Suzuka. Waqt li Verstappen kif nafu l-weekend li għadda nhar is-sibt fl-isprint ma ninsewx ikkonferma li l-nifsu bħala ċ-champion ta' dinja għat-tielet darba konsekuttiva, kampjonat kompletament meritat u
Bat imma nasib irridu ngħidu wkoll li fil-waqt li kienu dominanti Red Bull, ħarbu bil-kampjonat in parti wkoll għax l-avversarji tagħhom b'mod partikolari fil-fema tiegħi Mercedes u Ferrari kienu diżappunt kbir it-tnejn li huma għal raġunijiet diversi għax fl-aħħar mill-aħħar ħadd ma sfidhom, ħadd minnhom ma verament irnexxielu jagħmel sfida li Red Bull dis-sena. Red Bull repu kull li minn barra waħda ġewwa Singapore fejn repu l-Ferrari imma naħseb huwa xieraq ngħidu li fil-waqt li vera Red Bull kienu dominanti u ħadu l-kampjonat b'mertu assolut, l-avversarji tagħhom, mod speċjali Mercedes u Ferrari, kienu ta' diżappunt kbir u issa Antonello nħalli fidejk biex nespandu fuq dan is-suġġett. Pwis, mela, ħalli nibda bik issa għanet mek fil-programmi tagħna u xtaqtu koll li sew minn għandek Krissu kif ukoll minn għand Mario li wkoll insellem u nirringrazzja tal-li lejla jinsab posta jieħdu round minn għand il-panel fuq it-tielet kampjonat mirbuħ minn Max Verstappen jekk jogħġobkom. Chris tista' tibda int qabel ma mbagħad nitkellmu ma' Mario. Grazzi Antonello, grazzi tal-istedina, ovvjament dejjem huwa sabiħ li niddiskutu da suġġett u pjaċir tiegħi li nkun hawn. Fir-rigward il-kampjonat, naħseb Andrew qatt fil-parti editorjali tiegħu qatt kollox, però naħseb jiena waħda mill-affarijiet apparti li id-design ta' Red Bull kif kienet, il-karozza, reliability, eċċetera, u t-tim li warah. Naħseb jiena ħareġ ukoll il-kapaċità ta' Verstappen bħala xufier darba ħafna iktar mhux għax meta rebaħ l-ewwel kampjonat dik il-famuża l-aħħar tiġrija meta kienu qegħdin neck to neck mal-Mercedes ma kienx diġà xufier kapaċi. Però meta mbagħad tibda tqabbel anke mas-second drivers ta' Verstappen illi daw qatt ma qabdu prattikament art. Issa jista' jkun forsi b'mod kontroversjali wkoll meta Perez kien qed juri li kien qiegħed jew seta' jkun ta' teddida hemm xnijat li t-tim ippruvaw jikkontrollaw daqsxejn. Xorta ma jnaqqas mill-merdu ta' Verstappen bħala xufier u anke il-will tiegħu li jibqa' jtejjeb biex daqqat mu kuntent bħalma rajna f'tiġrija li fl-aħħar lep jiddeċiedi li jidħol pit stop ħalli jkun jista' jieħu dak il-punt ekstra tal-fastest lap, ġifieri meta dak kien diġà komdu fuq quddiem. Kemm fil-klassifika u kien komdu wkoll fuq quddiem fit-tiġrija bl-ammont ta' sekondi li kien qiegħed fuq l-avversarju. Ġifieri jiena naħseb illi hemm skwadra li issa hija well-oiled machine u azzekkaw so with-change in regulations u naħseb illi apparti li vera l-avversarji kienu żappuntanti li ma tawhomx teddid, ma tawhom sfida, imma naħseb dejjem xorta kienu qegħdin fil-development jisom sena aktar il-qoddim minn timijiet oħra. Biex nelabora fuq l-aħħar punt, Chris, li għamilt ta' development, nasib irridu niftakru wkoll li daw daħlu għal-kampjonat dis-sena bħala defending champions. U dik naħseb dejjem tgħin il-fatt li inti tkun defending champion dejjem għandek dik l-incumbency advantage inħobbna insejħilha hekk. U suppost kellhom inqas ħin minħabba wkoll breach tal-budget cap. Suppost, imma sinjali raw dar regolamenti across the board aħjar mill-oppożizzjoni. Mercedes ilhom jippruvaw jifhmu l-kunċett u għadhom nkunu onesti ma qabdu xart. Ferrari wkoll tgerfix minn hawn minn hemm. Għalhekk semmejta tal-avversarji ikunu żappuntati on the whole. Le mhux qed innaqqas mill-mertu li l-avversarji. U laqqas ma nnaqqas mertu tar-Red Bull. Mis-sena l-oħra ukoll għamlu pass kbir. Ir-Red Bull ma rebħux is-sena l-oħra b'żewġ punti l-kampjonat. Le, ħarbu. Kienu ħarbu bi allura. Speċjalment fit-tieni parti tal-istaġun. Eżatti. U ċertu punt titfaktar pressure, ma vera rajt kienu il-reigning champions, eccetera, però titfaktar pressure fuq it-timijiet l-oħra. Illi da isma' jiena rrid nagħmel avvanz u fil-fatt illi fil-bidu tal-kampjonat it-timijiet l-oħra kważi għamlu regress. Pjuttost il-midfield ġi aktar tajt għax dawk li kienu forsi qed jaħsbu li ħajkunu ta' sfida lihom li dak il-żmien kien il-Ferrari.
kienu spiċċaw ngħidu l midfield pack issa ħalli mbagħad kien hemm daqsxejn ta' titjib l-ewwel hemm imma inkonsistenti ħafna, ġifieri Eżatt. anke in terms ta' strateġija u deċiżjonijiet għax mhux qegħdin nitkellmu fuq biss il-kwalità tal-karozza jew tad-disin tagħha. Ġifieri le naħseb li għatem avvanz il-Red Bull xorta għadhom daqsxejn pass fuq kulħadd. Perfettament. Paput, qabel ma ndaħħal il-Marmo fil-diskussjoni, il-ħajm tintu waqt il-kommenti tijak, fejn għattilna illi fakkartna kif intrabaħ il-kampjonat sentejn ilu, naħseb illi jissa bda żewġ kampjonati bil-mod kif intrabaħ, speċjalment ta' dis-sena, għal-kem nixtieq ħafna fuq il-Red Bull il-lejla, naħseb illi id-diskussjoni fuq il-Mert ta' Verstappen waqfet hawn. Xorta nibqa' nemmen illi kwalitajiet ta' Verstappen u l-affarijiet l-oħra li qed iduru madwaru bħala skwadra, naħseb xorta li t-timiet l-oħra qed isir ħafus tibdil fuq it-timiet l-oħra kemm li huma personnel, kemm li huma strateġisti illi qed innaqsu ċertu stabbiltà u li dik naħseb qed tħalli vantaġġ lir Red Bull ukoll. U naħseb apparti l-instabilità isu hemm konfużjoni fit-tibdil bej fid-development u bej fil-personel kif qed tajt inti. Allura da kollu jgħin lir-Red Bull. Eżatt. Mario, insellimlek merħba lura fil-programmi tagħna kelma fil-qosor rigward is-suċċess ta' Verstappen. Is-suċċess ta' Verstappen huwa bħalma qed jgħidu Chris u Andrew l-istess nista' nkompli magħhom, jiġifieri suċċess għax it-timiet l-oħrajn mhumiex konsistenti daqs ir-Red Bull. Dik sempliċement l-affarijiet. Meta il-Mercedes jew il-Ferrari jew Renault ġralhom xi affarijiet li jistgħu jmorru lura, marru lura, ir-Red Bull bil-breach cap li kellhom setgħu marru lura ma marrux. Konsistenza. U Red Bull kulħadd jaf li biex twaqqafhom diffiċli għalkemm f'2014 ir-regoli wafqu lilhom, rasta għadu attenti li ma jiġrilhomx l-istess. Ġifieri imma għandhom Verstappen monstru, sa xwaqqaf monstru. Issa x'ġara minn Perez jidħol affarijiet ġo prekis, ġifieri. Però Verstappen anke bl-affarijiet li jgħidulu jibqa' jisu bħalma ta' Vettel kienet jiddomana l-affarijiet. Jgħidu ta' mhix fastest lap u jagħmlek fastest lap. Dak it-tip isma' I want to show you that the car is there. Ġifieri jaf x'qed jagħmel. Tajjeb ħafna. Mela, naqilbu is-suġġett u nibdew nitkellmu fuq il-battalja t-tieni post. Endu ħandaħħal naqra lilek, kellu wkoll jidħol supporter tal-Ferrari lejla magħna, iżda sfortunatament kellu jiddroppja fl-aħħar daqstant ovvjament Andrew se jkun innifsek naf il-kredu anke minħabba fuq li tim niżommija u inti il-Mercedes qiegħed jiġġieled ukoll mal-Ferrari għat-tieni post tal-kampjonat tal-Kostrutturi. Tajjeb nnotaw illi il-ħmor huwa l-unika tim li rebaħ Grand Prix s'issa jekk neskludu lil-tuwa ta' Red Bull. Meta rajna l-Carlos Sainz jirbaħ ġewwa Singapore. Kemm taħseb li din ir-rebħa eventwalment jista' jkollha xi piż fil-battalja li bħalissa hemm għaddejja bejn Ferrari u Mercedes għat-tieni post. Naħseb jiena tqis li il-gap mhux xi kbir minn għalija kull ma hemm xi 26 punt, jekk m'iniex sejjer żbaljat, jista' jkun ta' piż enormi. Naħseb ħaġa oħra li hija minsija minn dik it-tellieqa li tista' tkun partikolarment ta' piż enormi iktar u iktar mir-rebħa huwa l-fatt li George Russell f'dik it-tellieqa ma ninsewx ħabat fl-aħħar dawra. U tista' tgħid 15-il jew tużana punti għal Mercedes ġew mormija mar-riħ li fil-fatt ħabba fihom tista' tgħid id-distak bej Ferrari minn mal-Ferrari għal Mercedes naqas mod iktar konsiderevoli, ħanajdu hekk għax minn hija Carlos Sainz kien rebaħ
U Charles Leclerc spiċċa r-raba sa fejna fin waqt li Hamilton spiċċa t-tielet. U bekk il-Ferrari ħadu minnajja xi 22 punt iktar minn Mercedes, mentri kieku George Russell spiċċa kienet tkun nofs dak l-ammont. Da kollu jista' jagħmel differenza u da rridu ngħidu kif qed tajjeb inti Ferrari biss Repotelli għaw waħda fl-istaġun sħiħ minn barra ir-rek kollu ta' Red Bull. Ġifieri daw fir-realtà meta qisu qed tassumu li Red Bull kważi dejjem ħajirbħu minn issa sa tmiem li mhix ċertezza ħanajduha kif inhi. Il-verità taf li il-massimu li tista' tieħu f'kull tellieqa biż-żewġ karozzi tiegħek għal fini tal-kampjonat tal-kostrutturi huwa 33 punt. Jiġifieri fil-verità li tagħmel gwadan ta' 22 huwa on the upper end. Allura dik ir-rebħa ta' Singapore naħseb jista' jkun ta' pis enormi. Però kampjonat tal-kostrutturi on the whole dejjem huwa tik iktar volatile minn kampjonat tas sewwieqa għax għandek żewġ sewwieqa qed jikkompetu għaliha jiġġieldu għal kampjonat tal-kostrutturi. Allura aktar hemm lok fejn forsi wieħed jispiċċa barra, pereżempju, jew qed ikollu riżultat sorprendenti u dawn l-affarijiet. Allura iva nemmen li tista' tkun ta' piż kbir. Imma jista' jkun li tinqaleb il-folja kompletament u għal-mod tal-kelma Mercedes jispiċċaw jaħarbu fit-tieni post. Nafu li Red Bull ġaħadu l-kampjonat ta' kostrutturi. Bl-istess mod jistgħu Ferrari jagħmlu avanz enormi u f'salt wieħed jieħdu t-tieni post huma. Imma iva biex nirrispondik naħseb nemmen li tista' tkun ta' pis qawwi imma diffiċli naħilfu fuqha. Fil-fatt ukoll tajjeb illi nieħdu naqra ukoll nota tas-sitwazzjoni kif hija fil-kampjonati rispettivi. Fil-fatt ukoll ser ngħaddilkom il-grafika tal-kampjonat tal-kostrutturi illi attwalment ta' Red Bull l-ewwel b'656, Mercedes 318, Ferrari 298, Aston Martin 230, McLaren 219, Alpine Design, Williams 23, Alfa 16, Haas 12 u Scuderia Alfa Tauri 5. Meta nħarsu lejn din il-klassifika, Chris, qed naraw li t-tim tal-Williams qed ikollu tiġrijiet tajbin u oħrajn inqas tajbin. Imma bis-saħħa tal-Alex Albon qed jirnexxilkom ukoll iżommu is-seba' post. Sodisfatt bl-andament tal-istaġun tagħkom s'issa? Ejja neħduha f'kuntest, ġifieri l-iskwadra aħna il-Williams dow tista' tgħid mingħajr tmexxija għax kien hemm dak iż-żmien ta' Jost Capito u FX illi fit-tmexxija u fid-design tal-karozza spiċċaw barra. Ġifieri as such qed immorru b'karozza. Williams bdew l-istaġun tista' tgħid b'karozza li kienet disinjata u developed bil-istaff illi kien hemm. U naħseb illi anke fil-bidu tagħha wriet illi aktar b'saħħitha minn kif ovvjament kienet is-sena l-oħra x'kienet diġà qed aktar kompetittiva xorta mal-lower mid tal-klassifika. Ġifieri jien ma nistax ngħid li nkun sodisfatt li qed niġġieled li ma niġix l-aħħar jew li nieħu punt, speċjalment tim bħal Williams illi għandu storja waraħ. Però għalhekk tajjeb li naraw nieħduha naqgħu f'kuntest. U l-kuntest li kien pożittiv kien meta kien hemm dak l-upgrade Msejjer żball qabel tiġija ta' Silverstone fej il-karozza tat performance illi anka Alex Albon kien qal jisu ġara xi ħaġa. U naħseb illi dak wera anka ta' confidence boost lit-tim illi dejjem għal dawn l-aħħar snin kien qiegħed fl-aħħar partit tal-klassifika u jipprova jeġila tal dak l-aħħar punt fil-kampjonat. Li jisma' kapaċi bir-riżorsi li għandhom ukoll joħolqu karozza tista' tirbaħ il-punti. U naħseb illi moving forward għalkemm issa
għax inti semmejt li għas-7 post, naħseb illi qabel l-aħħar tiġrija kont ngħid li qegħdin aktar komdi, ma fl-aħħar tiġrija bil-punti li ħadu l-Alfa Romeo tnaqqar daqsxejn dak id-distakk li kien hemm bejn it-tim tas-7 u 8 post għalkemm prattikament xorta kollha qegħdin viċin. U naħseb illi minħabba d-deċiżjoni li naqbel magħha personalment illi ma jibqax għaddej development fuq il-karta tal-istaġun, naħseb li dik tista' tellifna daqsxejn għax l-Alfa Romeo jidher li ħarġu xi upgrades li qed jaħdmu sew fuq il-karozza tagħhom. Però ovvjament fadal l-aħħar 5 tiġrijiet kollox jista' jiġri, nittama li l-Williams irnexxielna inżommu 7 post għax tkun kif ngħidu confidence boost kemm tajb għat-tim. U anke mill-lat finanzjarju li tant hemm bżonn. Jiena però qed nara problema waħda f'dak it-tim, Chris, it-tieni sewwieq. Iva, fil-fatt jekk tara li Albon rebaħ 23 punt waħdu, kultant aktar mill forsi naraħħa hija problema u fl-istess ħin aktar mill-problema huwa dispjaċir. Għax hekk xufier nexxielu jġib 23 punt waħdu meta l-avversarji l-oħra massimo naħseb Bottas ġab xi 10 punti. Ġifieri kieku kien hemm it-tieni xufier illi seta' jnaqqar punti lill-avversarji naħseb konna nkunu lejn is-7 post aktar komdi ma ngħidx li naħseb nkunu qegħdin lejn is-6 post għax qatt hemm qabża minn l-Alpin. Però naħseb konna nkunu qegħdin f'pożizzjoni aktar komda għal kulħadd. Il-second driver kienet deċiżjoni li it did not repay. Jista' jkun kien hemm ovvjament element finanzjarju fiha. Imma meta tara anke possibilment min setta jiġi, eċetera, eċetera, però anyway, dawk huma affarijiet li jiġru f'dal-isport u meta tkun tim li trid il-flus tqisek tkun obbligat kultant. Però xorta nemmen li kien hemm momenti fejn ukoll Logan kien qiegħed daqsxejn sfortunat ukoll meta kien viċin li jieħu l-ewwel punt tiegħu. Li seta' tibdel daqsxejn l-andament għalih personali. Mario, biex nibqgħu daqsxejn fuq din il-botta li qabel ma mmorru għal reklami. Is-7 post, mertu tal-Williams jew demertu tal-Alfa Romeo? Diffiċli tgħid x'huma kif qegħdin bħalma qal tajjeb Chris, l-ħaġa naqbel ħafna miegħu. U t-tieni net, hemm logħba x'tintlab, għax dawn ma tgħidx bħalma tgħid ir-Red Bull, Mercedes jew Ferrari jew McLaren ħajkunu hemm fuq. Dawn speċi ngħid li qed fadal punti x'jixbru mid-9 l-10 minn post ikun sorpriża ċertu timijiet ġifieri. U skont il-weekend li jkollhom, għax jkollok weekend ikollok sprint race. Li sprint race l-lum ġurnata forsi għal daw it-timijiet taffet fuq punt 2. Ġifieri tkun tista' tieħu xi ħaġa. Fadal tnejn ta' min isemmi li huma fl-Amerika u fil-Brażil sprint races. Ekku, ġifieri dawk huma għal daw it-timijiet mhux ħanejdlek għarajt kont tissemmu t-tieni u t-tliet post min jista' jiġi u ġifieri naqbel magħkom. Però għal daw it-timijiet iż-żgħar ngħidilhom jiena bħal Williams li wkoll b'dispjaċir ngħidilhom tim żgħir imma kif qegħdin fis-7 post, ġifieri għalhekk qed ngħid tim żgħir. Il-Williams huma tim storja kbira. Punt 2 ġifieri tkun xi ħaġa ta' barra minn hawn għalihom. Sewa wis, mela, wasalna biex immorru għall-ewwel waqfa pubbliċitarja ibqgħu magħna il għaliex botta risposta ser komplu wara dawn ir-riklami kif ukoll fit-tmiem dan il-blok ta' riklami għandna avviż illi naħseb ħafna minnkom jekk intom speċjalment iżommu ma' Manchester United qegħdin tistennew li tisimgħu minn għandna. Għaldaqstant tibqgħu magħna għaliex dalwaqt inkunu magħkom.
Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ħajjaq tifranka ftit flus fil-waqt li tkompli tixtri bil-kumdità, Game Breaker fetaħ skema li meta inti tixtri online mis-sit uffiċjali tagħhom jew mill-ħanut li għandhom ġewwa bil-Kirkara, int tkun tista' tiggwadanja punti li eventwalment tkun tista' tsarraf fi skonti eċċezzjonali. Mela isma' minnha u tibqax taħsibha, tipprofitta minn din l-iskema l-ġdida li qed joffru Game Breaker, żgur li mhux se toħroġ iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Insellmilkom jiena Oliver Xikluna, forsi hemm min tiġa jafli, iżda mhux fil-sfera tal-futbol, ħafna jafu li jiena inżomm mal-Manchester United, tim li bħalissa għaddej naqra f'ta' mal-tempata. Iżda ġejt mistieden minn Antonello biex nibda nikkontribwixxi fil-paġna bil-analiżi tiegħi fejn jidħlu l-logħob tal-Premier League. Jiena aċċettajt xi ħaġa ġdida lija, però qed inħares il quddiem biex nidħol f'din il-komunità u nibda naqsam miegħi ħsibijiet tiegħi fejn jidħlu it-tim ta' Manchester United u l-andament tagħhom. Insemmilkom. Brady, il-YouTuber il-ġdid ta' Manchester United, flimkien miegħi wara kull partit tal-Manchester United jilagħbu fil-UEFA Champions League, fil-FA Cup, kif ukoll fil-Carabao Cup, ħanagħmel analisi kif ukoll anke ħajkun hemm drabi fejn jiena nidħol anke live biex nisma' u nara l-kummenti tagħkom. Il-messaġġ tiegħi huwa dan: komplu followjaw din il-paġna tant informattiva fuq l-isports, qed nirreferi għall kamra sportiva, kif ukoll Glory Glory Man United. Narakom. Mela, kif smajtu hemmhekk sa fl-aħħar nistgħu nuffiċjalizzaw ukoll YouTubers li se jieħdu post Jean Fenech bħala YouTubers ta' Manchester United li huma Oliver Xikluna illi ser ikun qiegħed jieħu il-rwol ta' YouTuber għall-logħbiet li Manchester United ser jilagħbu fil-Premier League, kif ukoll Brady Buġejja li diġà jifforma parti mit-tim tal-produzzjoni tal-istazzjon tagħna, appuntu ser ikun qiegħed jieħu il-logħbiet li Manchester United ser ikunu labu fit-tazza Carabao, fil-FA Cup u fil-UEFA Champions League. Għaldaqstant nilqgħu il-Oliver u lil-Brady fil-grupp tal-YouTubers tal-Kamra Sportiva
U bejnietna naħseb issa l-Popajt Quiz ser ikollu mhux YouTuber wieħed imma tnejn li ser ikunu qegħdin iwieġbuh f'dik il-insejħu hekk rivalità sportiva ta' distanza li għandna bejn Liverpool u l-Manchester United. Ovvjament insellem il-Popajt Quiz bħalma nsellem il-komplement tal-YouTubers l-oħra illi jerġgħu jirritornaw fl-azzjoni bil-programmi Mix Zone minn nhar is-Sibt 20 ta' Ottubru li ġej. Morru lura għad-diskussjoni tal-lejla fejn mill-futbol ħanerġu morru lura għal-Formula 1. Mario, inti kont wieħed minn dawk it-tnejn min-nies li kien no-import fi programm ieħor tas-sensiela passata l-intervista lura fl-2021 fejn kontu qed tippritkaw sa minn dak iż-żmien fuq it-talenti ta' Oscar Piastri, dak iż-żmien Piastri kien qiegħed jiddomina fil-formuli minuri u sewnu illi minn hawnhekk ukoll insellem kontu dejjem qed tgħidulna ħudu ksib Piastri sewwieq ta' talent. Taħseb li issa r-riżultati li ġab Piastri, inkluż dik ir-rebħa fl-isprint, qed jiġġustifikaw it-twemmin li kellek inti fuq, pereżempju. Fejn jidħol Oscar Piastri nagħmel li għadu qasbeda mill-affarijiet li bdejt nara jiena, sa mhix biex niftaħar ifhimni ngħid ħafna affarijiet bħalhom dawn ma naqtaħhomx. Però kontet ukoll ma' xi ħbieb tiegħi fuq Norris niftakar għax jiena nsegwi ħafna mill-Formula 2 nsegwih tista' ma tantx tinsegwih minħabba impenji oħra li tiekolli allura nkun diġà mafus bil-ħin allura nsegwi l-Formula 1 iktar mill-Formula 2. Fil-Formula 2 ikun hemm ħafna affarijiet interessanti li wieħed jara u jiena bħalma ġieli qed nitkellmu anke Mendru, nkun qed naraw u nitkellmu flimkien u minn dejjem qedlu Oscar Piastri qedlu huwa id-driver li jista' jagħmilha. Meta bdejt insegwi għall-ewwel li qed mal-Alpine ma sabx sit is-sena l-oħra, qed kif jista' jkun ta' ma sabx sit mela kien hemm ma rridx insemmilu ma qatx naħloq referral ta' bejn YouTubers jew hekk li da ma sabx sit fejn kien hemm għalija inqas talent xufiera minnu li kellu mis-sit li għalija kien għal Oscar Piastri waste of time ta' sena. Issa dis-sena sab is-sit minn mal-Alpine ġu mal-McLaren li għalija move koraġġuża ħafna għax kulħadd għall-McLaren l-Alpine allura kienet tidher aħjar mill-McLaren mhux dis-sena s-sena l-oħra u mbagħad bdew ġejjin il-McLaren ġifieri kienet jilagħbuha bejniethom. Għamel move bħal dik, però bħalma dejjem ngħid il-McLaren u li ngħid se m'iniex fan tal-McLaren qatt ma kont jiġi fajti, però il-verità jiena kif huma l-affarijiet nitkellem, jaħdmu ħafna b'teamwork. Taħdem ħafna teamwork qed tkabbar żewġ drivers. Oscar Piastri sab team hemmhekk mexxi minn Zac Brown li ħalleh jaħdem, ħalleh jikber u qed jagħmel l-affarijiet li jaf. Jiena li Oscar Piastri qisnet nara Verstappen żgħir biex niftaħar għadu kmieni, imma jekk ittieħ ir-Red Bull ma niskurix li jagħmel mhux l-istess affarijiet, però biġi. Infatti Mario, niftakar dejjem konna ngħidu fuq u Piastri u dejjem konna qisna narawha kemm jien kif ukoll inti li da konna ċerti li kien ħajasal fil-Formula 1. Jiena niftakar ċara t-tieni sew meta ħadd championship tal-Formula 2 t-tieni teliq jew it-tielet minn għalija t-tieni waħda. Kien għamel kien ambizzjuż iżejjed, kien f'dawra u għal kien ħabat u da. U lilek kont qedlek Andrew, qedlek da the next Vettel. Sejna l-Vettel ma tantx bessu fejn il-Vettel għalija Formula 1, ġifieri. Però jien niftakar ngħidlek da the next Vettel. U kont qed wkoll hekk imma ma kontx qedlu. Il-Norris kont kelli partitalju tal-għadu ħabba kbir tiegħi tal-McLaren dak iż-żmien kien fil-Formula 2 u ma Norris kien diġà jagħmel forma mill-McLaren u kont qedlu għandkom sew kbir u ma għandkom qed tużawh jiena għadlu għadu żgħir. U Norris kulħadd jaf x'jaf. U ma ninsewx li Norris tellaħ pjuttost żgħir kien id-debutta ta' 19-il sena biss fil-Formula 1. U xi nies ħasbu li kienu qed jaġlu bih. L-ewwel wieħed jien.
Għax jiena niftakar ngħid dak iż-żmien anki fil-blogs li kont nikteb f'din l-istess paġna, il-noise kont intih sena oħra nibda nrawmu bil-mod, u mbagħad inti ħissiġġu fl-2020. Bis-sitrakka u riċċort oħra, ovvjament. Però illum irid inżomm naqra lenti neutrali, ma rridx nilbes il-kappell. Però se nsemmi punt fuq Piastri, ma ninsewx is-sena oħra. Is-saga kbira li kellu mal-Alpin. U ma tilifx rasu f'da kollu kien pratikament dignified silence all along sakemm ħabbru formalment li McLaren kellhom raġun biex ikollhom il-kuntratt miegħu u l-Alpin kienu tilfu l-każ. Mar mal-McLaren calm, composed u ftit kompla itejjeb il-prestazzjonijiet tiegħu u qed naraw da wera ċar xi sarraf fil-Formula 1 s'issa u kif qal Mario jiena konvint li dan għadu l-bidu dak is-sewwieq. U qed jagħmel li qed jagħmel jiena mhux qed ngħidilkom jiena l-McLaren minn Sajdel bdew jimxu l-qoddim McLaren inbidlu biex GM bħalissa minn flok. Andrea Stella. Stella kelli question marks fuqhom kont sinġira x'jiena il-ħobb insegwi l-administration tat-timijiet imma għaddejta ukoll Zach Brown dejjem u wera li għandu mit-tim isommu familja għax ninsiex aħna mhux qed ngħidu s-sena orajt faċli nitkellmu issa wara li ġara 15 ilu, però jridu ngħidu Carlos Sainz u Lando Norris qatt ma ġildu bejniethom, x-xufier qatt ma jġildu bejniethom dejjem mis-serenità, orajt ikollok dik ir-riforetta li titmur aħjar minn sefek driver, però team orders ma jkwexxinjawhomx, jibqgħu għaddejjem di ma taraħħix pereżempju fil-Ferrari, għax dejjem jew fil-Mercedes dal-aħħar ukoll jiġifieri daw qegħdin tim, qegħdin familja, jiġifieri toħroġ order, ġieli jitfgħu dak il-batti back speċi qiegħed tal-fast minn sieħbiet imma semmek. Ġifieri għalhekk qed jaslu daw, qed jaslu qed jiblu flimkien. Ġifieri u Piastri li ħadejnu. Ma nemminx u nisħaq li kieku Piastri mal-Alpine kieku ma nemminx li qed jagħmel kieku qiegħed F'ambjent ambjent differenti ħafna. U naħseb ħaġa li semmejt Zach Brown, naħseb jien aspett li tolqotni f'Zach Brown kif jaf qiegħed lin-nies fil-postijiet li hemm bżonn. Jaf jiddelega naħseb jiena dik iktar l-istrength tiegħu nara jien. Personalment, u intom it-tlieta li tifhmu fil-futbol se tifhmu miżgur, jiena Zach Brown nara eżattament ir-rwol li għandu Beppe Marotta fil-klan tal-Inter illi immexxi u iktar iva milli le jieħu deċiżjonijiet it-tajbin u fil-moment opportun rajna wkoll. U dawar li kien nifsek nies tajbin. Rajna wkoll fit-tibdila li raj wara l-Grand Prix tas-Saudi fejn bla kliem u bla slim Taras Jameski daħlu tliet daħal persuna minn Red Bull Marshall u daħlu wkoll Minarija Marshall għad trid jidħol is-sena d-dieħla propjament. Eżatt, żewġ tekniċi oħra. Gardening leaf. Żewġ tekniċi oħra jiġifieri apparti l-onesta li urew Brown u Stella fil-bidu tal-istaġun fejn ammettew isma' se nkun se nibdew ħażin nkunu lura. Imma r-riżultati qegħdin hemmhekk. Naħsbu li l-fattur Piastri kien strumentali biex il-McLaren irkupraw daqshekk malajr l-iżvantaġġ li kellhom imma Aston Martin ħanibdew dik id-domanda. Chris. Jiena naħseb li il-fattur Piastri għax it-tim sab li hemm second driver li għandu potenzjal. Ġifieri wara anke kif għadna kemm semmejna id-diffikultà li l-McLaren ultimately bdew il-kampjonat u anke l-ġlieda li kien hemm fuq ta' Piastri ġifieri dan ma tix tinsa dat-turbolenzi kollha interni ħadd tmur għall-kampjonat u inti għandek xufier kaxxa magħluqa ultimately. Naħseb illi alright, il-performances ta' Piastri ikkontribwixxew
illi forsi l-fattur ewlieni naħseb ikun naqqa ta' disrispett lejn Norris u naħseb anka Stella illi daħal fl-irwol u irnexxielhom jerġgħu il-management irnexxielu jdawwar it-tim minn wara bidu daqsxejn diffiċli. Però ovvjament kontribut bil-fors kien hemm għax il-punti jixħdu da, ġifieri kif rajna l-iżvolta li kien hemm. Waħdu ma naħsibx li għandna naslu sem. Waħdu le, mhux ovvjament ma rridux ninsaw il-5 podi illi kellu Norris, imma forsi anke nistgħu nagħmlu paragun Mario mal-fatt li bir-rispett kollu lejn xi supporters ta' Aston Martin li forsi jistgħu jsegwuna li qed isegwuna llejla l-papajas qed isuqu b'żewġ karozzi il-karozzi l-ħodor Alonso biss prattikament. Jiena dejjem kont ngħidha dik fil-fatt jiena għandu niċċajtaw fuq jien meta Vettel mal-Aston Martin u Lawrence Stroll qabbel l-tifel tiegħu ma erba' darbiet champion meta qasadu rebaħ tiġrija tgħid ngħid x'qed jiġrijew. Ġifieri Lawrence Stroll huwa businessman tajjeb ġab ħafna l-Aston Martin qudiem għax jiena m'għandi xejn kontra l-Aston Martin iktar ma jkun hemm kamp li qed neutrali iktar u iktar għax iktar ma jkun hemm tiġrijiet viċin ġifieri iktar jinnu pjaċir llum il-ġurnata aktar narhom relax għax la telaq Vettel s'istati ma tinżamm ma' ħadd nkun sinċir miegħek, però meta għandek xufier hemmhekk u anke l-aħħar tiġrija meta għamel dak il-pożollotta kollha tal-isti da huwa kulħadd laħħom naħseb il-ħotiġis li kien hemm il-mekkanika li kelmu resqu jew dak li jkun miegħu naħseb li jkellmu u mbagħad ħareġ ibbotta l-steering għalfejn, ġifieri speċi jora jkellek bad week okej, ma ġifieri jiena naħseb minn hemm irid ikunu affarijiet li x'ħajġi ħajkellmek missierek. Ġifieri kieku jiena Lawrence Stroll kieku mhuwiex missieru għalkemm ilu qaċċatlu rasu jiġri naħseb jien ma qatt ma minn fih ta' xufier ma rridx noqgħod ngħid għax forsi hawn spettaturi jżommu miegħu, forsi spettaturi jżommu l-Aston Martin, għandhom kull dritt, ġifieri anke meta Vettel kien qiegħed hemmhekk. Ġifieri kważi xi nara l-Vettel jasaqlek ma nibża minnu għax ngħid għalih vinta xi ħaġa. Immaġinak, Vettel jew għax ġieli laqgħat Vettel ukoll ġifieri, l-Stroll jew Stroll jorqu. X'ħajjed il-big boss. M'hemmx tgħidu. Fil-fatt Mario biex nelabora. Ma Mario. Fil-fatt biex nelabora mal-punt li qed tagħmel Mario. Di dinamika li hemm it-tifel tal-owner fit-tim. Anke kieku kien tajjeb kważi laqqastejn għall-perċezzjoni hemm barra, il-fatt li għandek it-tifel ġa toħloq perċezzjoni negattiva fuq hekk bħala tim il-fatt li dat-tim. T-tifel tal-owner, di naħseb narawha f'ħafna kulturi, speċjalment naħseb fil-Mediterran, jien naħseb huwa fatt li naraw tifel ta' nepotizmu. Ma tagħmilx differenza x'hekk, differenza hija ħaġa. L-affarijiet li għamel Stroll ix-xufier biex niftehmu. Għall-Formula 1 għall-affarijiet li kieku għadu hemm, kieku missieru mhux qiegħed hemm. Żgur li le. Ġifieri, u ħaġa oħra, jien kemm il-verità, sa forsi Mr. Bajad itlaqqas. Kieku jiena qed immexxi l-Aston Martin biex ix-tifel tiegħi, nara x'nivvintalu biex iwarrab. Sa bħalma qal ħajmur jilgħab it-tennis jew x'qal. Nibda nxxielu blali naħseb jitlaq, għax bil-rispett kollu. Issa titlef rasu, tal-aħħar se nsegwi l-forma neutrali qed. Ġifieri ċertu drivers nagħti kasu miktar qabel kont nara Vettel bħal Zimmer Vettel biss. Nara riżultat ta' Vettel, nara m'għamlix papra ta' Vettel għax kien jagħmel ukoll jiġifieri llum il-ġurnata ngħid ħa nara drivers. Ġifieri nara kollox, nara teamwork, nara kif jitkellmu qabel kont nara. Id-dinamika hija frott ħafna bejn Stroll u l-Aston Martin qed nara qed tidher ċara li r-relazzjoni tidher kważi tossika. U ħasra Lawrence Stroll għamel xogħol kbir. Għall-Aston Martin. Xraħħom ġifieri għamel xogħol kbir. Salvom. Biex qed tifel tiegħu qed titellef dak il-frott, għax għalija Alonso li jkun xufier tajjeb. U ma tiġ teskludi li dak l-element li qed tissemmi tajjeb inti li qed taraf kif da biddel l-iskwadra
illi l-tekniċi l-enġiniera kollha li huma madwar Stroll għandhom dak il-pressure żejda, ġu madwar ix-xufier Ekku. Stroll. Għandhom dak il-pressure żejjed illi da jridu xorta jtuħ karozza tajba meta jafu li t-talent tax-xufier mhuwiex ngħidu ta' possibilment ta' livell li jkun qiegħed jikkompeti fl-ewwel ngħidu 3-4 postijiet. Stroll ukoll kellu dejjem karriera kwieta li kieku ma kienx hemm il-backing finanzjarju probabbli ma neskludi li kien jidħol għax kien beda mal-Williams once again ħabba l-backing finanzjarju li kellha bżonn l-iskwadra dak iż-żmien, ġifieri. Dibħalu U fil-fatt, Chris, għalhekk semmejt il-fatt li hemm l-element ta' it-tifel tiegħu naħseb ma tgħinx għad-dinamika tat-tim għal dal-perċezzjoni ta' nepotiżmu, il-pressjoni fuq ċerta impjegati u hekk. Naħseb dik taffettwa ħafna wkoll. Mela, Ovvjament, qegħdin nitkellmu, skużani Antonella, nitkellmu mingħajr ma nafu kif tkun l-attitudni ta' Lawrence Stroll għax jista' jkun li dak hemm ġew jaqleb id-dinja, ġifieri anke jekk ikun kontra t-tifel. Mhux hekk aħna ma nafux jekk huwa businessman ma neskludix li ċertu affarijiet issa fejn isiru jekk isirux quddiem mill-oħrajn jekk Mhux hekk. baħitan, imma fajnejn il-perċezzjoni żgur hekk. Mela, Jena naħseb li Lawrence Stroll jemmen, li t-għadu jemmen forsi huwa delusional, jena nistognajt li jiva jek jemmen hekk, illi it-tifel tiegħu għat jista' jsir world champion xi darba. U naħseb dik taffettwa forsi wkoll ċertu operat fit-tim. Nemmen? Jaf jaffettwa? naqra jibsajna fil-fatt dejjem emment li Stroll Lawrence Stroll jemmen hekk, mhux qed ngħid naqbel ma li qed jgħid Le, ma li ovvjament. forsi jaħseb Lawrence Stroll, jien qed ngħidlek li forsi dik tikkontribwixxi għal iktar problemi. Ovvjament. Andrew, ħalli nerġa' fil-klassifika. U qed naraw, il-Mercedes bi 318, il-Ferrari b'298 u l-McLaren b'219. Għandek l-Aston Martin ukoll b'230. Mela, sa fejn taħseb illi jistgħu jaslu l-McLaren din is-sena fid-dawl tal-fatt illi qegħdin narawhom ta' spiss jitilgħu fuq il-podju, idaħħlu żewġ karozzi mal-ewwel ħamsa. Ejja ngħidu hekk. Hemm 79 punt bejn il-Mercedes u l-Ferrari. Naħseb bejn Ferrari u l-McLaren Bejn jittajt. il-Ferrari u l-McLaren dak raġun. Eżatt. Tuwibin Onestament, ħan inkludi lili magħhom qegħdin noħolmu. barring freaks, naħseb hemm ħafna ħolm. Onestament, ma naħsibx li ħajja object inti titqis di palma qed naqra qabel fil-Constructors Championship huwa volatile ħafna, sensittiv għal DNF su daw l-affarijiet ħafna iktar minn naħseb kampjonat tas-sewwieqa, għax sewwieq individwali tnej mezz ta' kostrutturi hemm ħafna iktar unpredictability. Jiena naħseb jekk teskludi sorpriżi u affarijiet li forsi ma tkunx qed tistenna, naħseb on the whole ma nistenniex in-nies mhux qed jippretendu li given is-sitwazzjoni wkoll tal-kampjonat, bear it in mind, li l-McLaren jelbu l-Ferrari, le, onestament, u it is a long shot, onestament. Imma jista' jkun li jiġru ċirkostanzi fej McLaren inaqsu d-distak mod drastiku temp ta' żmien qasir ħafna, nafu li issa tbaqa' 5 tiġrijiet u 2 sprints. Chris, minn daw il-5 trakek illi għatfadal illi huma biex daw naqsu issa. Circuit of the Americas, Austin, it-telliqa tal-Belt tal-Messiku,
Sao Paulo, it-telliqa l-ġdida ta' Las Vegas u it-telliqa ta' Abu Dhabi. Liema taħseb li minn dawn it-tracker jistgħu jgħinunkom biex tissiġillaw dak is-seba' post. Ma rridux ninsew li l-ħass għandhom aġġornament ġej it-telliqa li jmiss u ma ninsewx ukoll il-kapaċitajiet illi l-Williams għandhom f'ċertu tracker bħal pereżempju Spa, Monza qed jiġuni frasi. U minn dawn il-ħamsa li semmejt possibilment Las Vegas tista' tkun trakka li tkun favorina għal mod ta' kif il-karozza. Ma nafx jekk il-Messiku jistax jgħin ukoll. Ovvjament naħseb Messiku nara ideali jiena għalikom. l-sprint races jistgħu jgħinu wkoll biex forsi nkunu nistgħu ndaqtu l-aħħar punt ukoll bħalma ġara fl-aħħar sprint race li kien hemm li jista' jgħinha sabiex tirbaħ dik ix-xi ħaġa oħra kif qed tgħid inti skwadri oħrajn jew riċentament kellhom upgrade jew kellha se jiġu b'upgrade illi possibilità id-distakk huwa verament żgħar bejn l-aħħar 4 timijiet, jiġifieri ir-realtà hija dik għax imbagħad malli niġu minn 6 il fuq id-distakk ikun ferm akbar. Ġifieri apparti naħseb jiena li nieħdu l-punti aħna tkun hemm falliment minn ħadd l-iskwadri l-oħrajn dak il-każ. Però naħseb Las Vegas u possibilment Messiku ma' tiġriet li jistgħu jtuna appunti u bit-tama li jinżommu 7 post. Tajjeb wisq, mela semgħu l-aħħar waqfa ta' reklami għawana li fadlina għal argumenti kontroversjali niddiskutu biss għalissa 5 minuti waqfa u nerġgħu nkunu magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Ħajja tifranka ftit flus fil-waqt li tkompli tixtri bil-kumdità, Game Breaker fetaħ skema li meta inti tixtri online mis-sit uffiċjali tagħhom jew mill-ħanut li għandhom ġewwa bil-Kirkara, int tkun tista' tigwadanja punti li eventwalment tkun tista' tsarraf fi skonti eċċezzjonali. Mela isma' minnha u tibqax taħsibha, ipprofitta minn din l-iskema l-ġdida li qed joffru Game Breaker u żgur li mhux se toħroġ iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Merba lura t-tielet parti tal-programm bottaw risposta fejn flimkien miegħi Antonello Abela għandna lill-mistieden residenti Jendru Zan, il-Viċi Amministratur tal-Park dilettanti Maltin tal-Formula 1 Mario Azzopardi u il-partitarju tal-Williams Chris Balzja illi nisperaw lekku li għadu kollegament magħna illi ukoll jgħat qegħdin ukoll nitkellmu fuq l-aħħar suġġetti u argumenti relatati mal-Formula 1. Infakkarkom ukoll jekk hawn xi ħadd jixtieq jgħid tiegħu il-sezzjoni tal-kummenti hija miftuħa biex tkunu tistgħu tintervjenu. Mela, kumment naqra jaħraq li kellna matul dawn l-aħħar ġranet kien il-kwistjoni tal-11 tim fejn l-FIA aċċettat l-applikazzjoni ta' Andretti Racing imma it-timijiet jisom anzi it-timijiet huma kontra u fil-miftuħ rigward il-proposta li l-Formula 1 tilqa' tim ieħor. Andrew, fidek biex tintroduċi s-suġġett ħalli mbagħad naraw naqra niftħu diskussjoni bejnietna fuq dan l-argument. Mela, biex nibdew hekk naħseb Antonello inti prattikament ilqatt il-musmar fuq rasa b'dik l-intro dwar l-11. Fej qed naraw li l-FIA fetħet tista' tgħid call for applications biex nsejħilha hekk biex timijiet jesprimu l-interess tagħhom jitlu fil-Formula 1. Issa, bħalissa fil-Formula 1 hemm 10 timijiet u allura 20 sewwieqa. Issa kien hemm diversi entitajiet mid-dera li jesprimew l-interess iżda l-FIA aċċettat biss l-Andretti. Ma ninsewx li issa biex dak meta jidħol il-11 tim iridu jħallsu xi ħaġa jgħidula anti-dilution fee li huwa mifhum kien ta' xi $200 million biex jikopri it-telf li ħajam it-nuqqas it-telf ta' dħul li se jkollhom it-timijiet eżistent preżenti minħabba li it-dħul tal-Formula 1 ikolli jitqassam bejn 11 tim u mhux 10 timijiet. Allura naħseb fil-fatt huwa u mill-banda l-oħra qed naraw l-FIA issa trid biċċar il-11 tim. Iżda r-retorika tal-Formula 1 tagħti ħafna x'tifhem hemm barra li le ma jridux 11 tim. Naħseb jekk ikolli ngħid raġuni ċara għalfejn opposed huma commercial reasons. U naħseb hawnhekk jiena naħseb fil-fema tiegħi qed joħroġ ċar li bejn l-FIA u l-Formula 1 jisu hemm konflitt kbir hawnhekk li l-FIA għandha ċertu objettivi imma biċ-ċar il-Formula 1 għandha isu objettivi differenti u ishom mhumiex qed jaqblu. L-11 team naħseb hemm argumenti favur u kontra u ħatkun hotly contested, jiġifieri hawn ħafna nies jixtiequ tim ieħor fil-Formula 1. Jista' jkun għall-aħjar jiena nemmen li jista' jkun għall-aħjar ma nemmenx li m'hemmx żvantaġġi laqqas. Allura jiena ma nafx forsi nibda bik Mario x'taħseb dwar din il-kwistjoni tal-11 tim potenzjalment li jidħol fil-Formula 1. Tim, il-kwistjoni daw. Għan naqbel miegħek ħafna li qed ma da kollu. Però ċertu treks nemmen li anke 20 qed ħafna bħal Monaco, bħal Singapore, li hemm dak it-traffiku jibdew jippintaw ir-regoli kif għandhom iwarfu biex ħabba penalties u eċetera. Ġifieri all right hemm il-commerċi bħalma semmejt inti, ma jiena qed nara issa bħala xi ħaġa mhux xjara l-Formula 1, xjara spettatur għax inti tara mbagħad jkun hemm oħra no problem. Ma meta tiġi biex tara t-tiġrija, inti qed tara karnevalata xi kultant, kulħadd wara xulxin fit-traffic, itna regional road, kulħadd għalħas ikollhom ħorna xi qalaw, kulħadd taf id-drivers mhux ħanejdu għax jien hekk inkun għaddej bit-30 km per hour ukoll ikolli għaddejna xi kultant jieħu xi ħadd stop sign. Naħseb wara dawk li għandhom professionals u għandhom ilta on the line, bil-xogħol tagħhom on the line.
Jiena ngħid għalija l-opinjoni tiegħi fuqha dina hija illi għandu jingħata ċans il dan il tim, imma irridu jingħataw garanziji li ma narawx fejn terħem xi Hispania Racing, Remainer dak it-tim li ħajkollok inkatem wara 3 sekondi mingħajr ebda tama, eċċetera, eċċetera. Jiġifieri min qiegħed ngħid li naqbel mat-timijiet, imma m'iniex qed ngħid li jien 100% wara l-FIA, ejja ngħidu li imbagħad se torbot li jonqi se ndur mal-FIA jiena. Issa Chris tim minnhom illi kien qiegħed saħħa kbira wkoll jopponi din ta' 11-il tim rajniha wkoll fil-Qatar il-ġimgħa li għaddiet kienu il-Williams, James Vowles, illi fuq il-kummenti li għadda lil Sky qal ukoll illi jiena għandi sensbaljat madwar 120 persuna fit-tim. Dawn il-120 persuna għandhom 120 familja li jridu jħallsu 120 self-mortgage tad-dar u jiena rrid naċċerta ruħi illi ma se nneħħi ebda personel mit-tim. U żied ukoll illi l-argument ta' uħud mit-timijiet speċjalment dawk medju baxxi fil-grid huwa li qabel ma l-10 timijiet ikunu kollha sostenibbli ma nistgħux nibdew naħsbu wara 11-il tim illi bħalissa mhuwiex il-każ. Bħala Fil-fatt Antonello semmejt commercial interests b'da kollu, inti more or less il-qatt il-musmar frasa. Fatt it-timiet fuq wara probabbli għadhom qed ibatu biex ikunu sostenibbli finanzjarjament, allura ħajopponu l-11-il tim. Endu, nisimgħu l-kumment ta' Chris minħabba li anke l-fatt li Vowles il-prinċipal tagħhom kien l-iktar vokali fuqha fil-oppożizzjoni. Fil-fatt naqbel anke fuq li qal Andrew fil-fatt dal-punt li kont se nsemmi, illi waħda mill-affarijiet tal-missjoni ta' Vowles hija illi it-tim ikun sostenibbli. Ġifieri dik hija primarjament. Fil-fatt anke rajna battalja oħra ejja ngħidu hekk tiegħu illi hija fuq di tal-cost cap. Illi hu qed jitlob element ta' leeway għal timijiet illi għandhom teknoloġija li daw maħabba l-finanzi li kellhom illi ma setgħux investu tul iż-żmien u issa daw spiċċaw fi żvantaġġ iktar minn timijiet li huma diġà kwotati u li kienu laħqu investow, ġifieri semmajaw stess li l-Williams qegħdin jibnu b'karozza teknoloġija ta' 20 sena ilu. Issa tgħidli missom investow, ma once again, kieku possibilment illum mhux qegħdin nitkellmu bi skwadra kieku Williams ma teżistix, li kieku daw ma baqgħu xi qanċu u b'xi mod jirnexxilhom jaqdu karozza u toħroġ hemm illi fani li naf qatt ma kienet xorta dik il-karozza li kienet tintefa' fuq wara u tieqaf kull tiġrija bħal meta rajna skwadri li kien hemm ġew telqu prattikament li kienu joħorġu Sunday Drive ġo trakka. Fil-rigward, minn dak il-lat nifhem il-punt ta' Vowles għalfejn anke qiegħed voċiferu għalih, ġifieri da jekk ħajtnaqqar ammont ta' flus jew introjtu possibilment, mhux biss anke mit-tiġrijiet imma da anke sponsors, il-pull tal-sponsors possibilment ħaj jikber, hemm kumpaniji li jistgħu jinvestu fi sport li nafu kemm huwa elitist in terms ta' spejjeż illi jistgħu jiggarantixxu introjtu għall-iskwadri, ġifieri hemm ħafna affarijiet warajja mill-lat ta' personali jiena l-aktar inkwieti ħanejdu hekk huma ftiġrijiet bħal Monaco. Illi possibilment an 11th jew 12th team x'impatt jista' bil-karozzi kbar kif qegħdin isiru llum. X'impatt jista' jkun hemm fuq il-vijabilità li trakka bħal mija ta' Monaco, il-legacy tagħha, il-flus li tħalli u ngħidu l-attrazzjoni li toffri ħanitfgħu b'dak il-mod. X'impatt jista' jkun hemm li forsi dik it-tiġrija jkollha tiġi revisited. Possibilment anke ma ssirx aktar. Ġifieri naħseb hemm ħafna affarijiet orajt isemmu tal-pit lane u għax ma jkunx biżejjed spazju, orajt nemmen li hija loġistika li b'xi mod jew ieħor dik tkun tista' titranġa. Imma triq dejqa street race ħatibqa' street race mhux se tagħmel twaqqal bini biex bnejt jew għamilt
platun fuq il-baħar u għamilta ġifieri Kasta Monaco. Ġifieri naħseb hemm ħafna interessi anke l-fatt li l-FIA u l-F1 u t-timijiet qegħdin fuq binari differenti għax ir-raġunijiet huma differenti. U Antonello, naħseb jekk nista' nsemmi punt dwar l-11 team, nien nara oħra vantaġġ jista' jkun li dan l-11 team jaf jintu iservi bħala ġistiġijiet, ġiex opportunitajiet iktar għal sewwieqa hemm barra biex jitlu fil-Formula 1. U jaf iservi bħala forsi stepping stone biex imbagħad dan sewwieqa eventwalment imorru forsi ma' tim aqwa, forsi anke ma' aqwa timijiet. Ma ninsewx bil-limitazzjonijiet kollha. li hemm żewġ siġġijiet oħra miftuħa għal sewwieqa nisa addirittura. Fejn nafu, dik potenzjalment opportunità oħra. Imma oħra, ma ninsewx bil-limitazzjonijiet kollha tagħhom. Inti semmejt il-Hispanja, l-HRT. Ma ninsewx li Daniel Ricciardo magħhom beda fil-Formula 1. Jiġifieri wara kif uża dik l-opportunità li kellu karriera ngħidu diċenti ħafna fil-Formula 1, ħa ngħidu hekk. Jiġifieri minn dak l-aspett hemm il-benefiċċju ta' xi tim, però m'għandekx garant ir-riskju tal-11 team u speċjalment jekk ma jkunux kompetittivi jew forsi hemm diffikultajiet sostenibilità għalihom li daw ma jfittxux neċessarjament l-aħjar sewwi fuq bażi ta' talent u jispiċċaw ikollhom jistgħu għal sewwieqa li idaħlu l-flus imma it-talent tagħhom forsi ma jiġġustifikax daqshekk. Li huwa veru mill-banda l-oħra hemm is-sistema ta' super license points li forsi naqset il-każijiet estremi li konna naraw speċjalment fid-disajnijiet ta' sewwieqa literalment jidħlu għax għandhom il-flus u qabbilta ma kienx teżisti u forsi anke fl-2000ijiet. Imma naħseb hemm ir-riskju li ngħidu hemm ġistiġijiet oħra, imma għandek il-garanzija li tmur għal l-aħjar ġistewwieqa hemm barra li forsi mhumiex fil-Formula 1. Jiġifieri hemm ħafna trade-offs, mhix straightforward answer li it's good or it's bad. L-idea ta' l-11 skont ukoll bliema tir jidħlu it-tim il-ġdid għax jista' jkun jidħol backing li aħna bħalissa qegħdin nikkonsidraw li ħajkun tim illi ħajbati ħanejdu hekk. Imma meta rajna naf bħal Proġett Andretti jkollok sorpriżi li? Sorry? Proġett Andretti kissidera wieħed ambizzjuż għalkemm irridu nżommu frasna l-Magni Renault. Li apparentament se jkunu l-magni li hemm xi battibek sħiħ fuq għadik mid-dera ħabba l-kuntratt. Eżatt. Jiġifieri ta' mhux kemm ngħidu qabad jiġi l-11 team, issa ngħidu nkabru l-lig tal-futbol minn 18 għal 20 team, il-team għal 20 team pereżempju, li nagħmlu b'naqra promotions u relegations u barra bid-daq. Dana hemm ħafna due diligence xi tisir u background checks u id-dibattitu huwa mhux binary, hemm ħafna iktar hemm ħafna aspetti li argumenti mill-ġiex naħat fl-aħħar mill-aħħar. Mela, hemm punt nagħmlu. Taqna previżjoni fuq min taħsbu se jispiċċattini sew fil-kampjonat tas-sewwieqa u kif ukoll tal-kostrutturi fil-każ ta' Chris mhux minn ġej it-tieni imma minn ġej is-seba'. Jiġifieri, Mario, tibdet? Bħala konsetturi bħala karozza tnejdu. Qabel ma tibda Mario, nagħtu wkoll naqra ħarsa lejn kif hija l-klassifika fejn jidħol it-tieni post ma jidher li m'għandna ebda grafika. Fordi nistantikom ukoll il-punti kif qegħdin. Mela għandek il-Sergio Perez 224, Lewis Hamilton 194, Sir Lewis Hamilton u Fernando Alonso 183. Mario, tibda inti. Jidħol ta' drivers nemmen li mhux ħanedek Verstappen jista' jċedi lil Perez jew naf Verstappen xi jagħmel,
però Perez jibqa' fit-tieni post. Sakemm ma jaqbadx bħalma għamel il-ġimgħa l-oħra kif jagħmel bħal dawn l-aħħar żewġ tiġrijiet Hamilton jieħu tieni post. U bħala kostrutturi bħal karozza nemmel il-Ferrari. Sorry, Għandu, il-Mercedes qed ngħid il-Ferrari, il-Mercedes tiġi t-tieni wara Red Bull. mela, Perez, Hamilton, Perez, Mercedes, inta tgħidilna Mario. Hekk nemmen jien. Għandu, Jiena nippretendi li Perez jispiċċa t-tieni. Jekk tassumi tqis il-karozzi, jekk Perez ma jispiċċax it-tieni għandu jitqis diżappunt kbir. Naħseb irridu niftakru il-ħadd li għadda Hamilton bil-ħabta tiegħu li kellu ma' George Russell fil-bidu tat-telliqa u li bija spiċċa barra. Telef opportunità kbira biex ikompli naqqas dik id-distak minn ma' Perez. ta' rifletti fuq il-situazzjoni ta' Hamilton bħalissa di ħan id-rifletti fuq il-suġġett. Għandu il-Mercedes bil-kam istejnijom illum. Biss l-ħar żewġ titli qarajna fil-batti bekki bejn sew sewwieqa. Iva, kien hemm X'tista' ġew viċin tirrifletti? ħafna ta' xulxin on track daw l-aħħar ġist tliela. Tista' tirrifletti fuq Sir Lewis Jena- bħalissa. Jiena naħseb li sa punt irrifletti kemm Mercedes għandhom combination ta' sewwieqa saħħita ħafna barra, għandek żewġ sewwieqa fuq livelli simili jidher ċar li it-tnej kapaċi jiġbru l-punti u naħseb il-fatt li qed jiġġieldu bejniethom sinjal jiena naħseb ta' kemm huma determinati jirbħu għalihom fl-aħħar mill-aħħar. Irridu niftakru wkoll, nkun onesti, vera qed ngħidu battalja t-tieni. 5 snin oħra, ftit li xejn nies ħajftakru min spiċċa t-tieni fil-kampjonat tal-kostrutturi tal-2023. Naqblu, le, naqblu, ovvjament aħna. Allura sa punt, memx wis jitilfu wkoll, jiġifieri d-dinamika tiġi mħarsa f'kuntest li bħalissa memx wis x'jintilef. Jekk qed jiġu biex jisfidaw għall-kampjonat, daw serjament l-aspetti li qed jiġġieldu bejniethom naħseb tieħu xejra kompletament differenti fil-fema tiegħi. Rigward il-kampjonat tal-kostrutturi għat-tieni post, għadni nipretendi li l-Mercedes joħduha, imma kif isni dejjem sostnejt tul il-programm kampjonat tal-kostrutturi ma jrid pratikament xejn biex jinqaleb. Onestament Ferrari is-sorprendewni ftit kemm kienu batuti fil-Qatar, però jiena naħseb Mercedes ma massimizzawx l-opportunità li kabru l-vantaġġ fuq il-Ferrari. Wieħed mill-ikbar kaġuni ta' dak kien il-fatt li Hamilton u Russell spiċċaw ħabtu bejniethom fil-bidu. Għax naħseb ma nżomx li Carlos Sainz qaqqas biss beda t-tellieqa, imma fortunatament għal-ġid il-Mercedes, xorta spiċċaw quddiem il-Ferrari fit-tellieqa tal-Qatar, kienu sewwi kull wieħed u kabru tikka l-vantaġġ minna ħadu ġiex punti iktar fit-tellieqa l-ħadd u 4 punti iktar fl-sprint, jiġifieri kabru b'6 punti. 26 hija viċin ħafna, jiġifieri f'kampjonat ta' kostrutturi speċjalment, jiġifieri żgur mhijiex for conclusion il-battalja t-tieni post u irridu naraw kif ħadd iżvolġi tellieqa at this point għal dik il-battalja. L-istess pal-med ta' ma t-semmejna l-Williams u Ekku, naħseb kif qalma, inti qed tagħmel punt tajjeb ħafna Mario, naħseb differenza li għandek f'dil-battalja daw it-timijiet jiskurjaw punti konsiderevoli fl-aħħar mill-aħħar jgħan kun onesti. Jispiċċaw mal-ewwel 6 imqar sewwi wieħed minn kull tim, tippretendija. Jispiċċaw it-tnejn mal-ewwel 8, tippretendija nkunu onesti, jekk ikollhom tellieqa tajba. Jaf jidħol is-sewwieq tal-Mercedes tal-Aston Martin, is-sewwieq ta' McLaren. Xi wieħed jew tnejn minnhom. Plus U żgur, jafu jħarbtuha b'dak il-mod ukoll. Jidħol Alonso pereżempju li fixkef issa Stroll
isma' jitfa' saqaħ mal-arti. Ekku, le, jaffi. Għasra li bawlaċ ġiri ikollu jinnaf, per eżempju, sewwieq tal-Ferrari kollu ġurnata ħażina, spiċċa 11 il-post, l-punti, ġifieri. Ekku. Li għandek mill-banda l-oħra fejn jidħol il-battalja tal-Williams u sanat il-pjattaforma li Chris. Dawk it-timijiet ma tantx jiskurjaw punti across the board, more or less qed jiġbru l-frak. Jiġifieri xi riżultat fil-punti titqis ħaġa kbira ħafna. Mentri daw Mercedes Ferrari ma jispiċċawx fil-punti, naħseb tkun trid titqis disfatta kbira mill-banda l-oħra. U naħseb dik hija d-differenza f'dawk il-ġiex battalji. Chris, Ifhem, hija ovvjament raġuni kawża tal-fatt li għandek it-timijiet li qegħdin jikkompetu li jħossuhom li għandhom karozza li jiġu mal-ewwel 10, ħanejdu hekk mal-ewwel 8 jew mal-ewwel 6. Anything beyond that, inti qed tkun qed titlef. It-timijiet ħanejdulhom dawk li huma aktar batuti. Anything illi huwa in the points is a win għalihom. Ġifieri naħseb illi jekk il-Williams u sejb jirnexilhom jagħmlu 7 post, ifhem, nieħdu spunt illi 5 snin oħra ma jagħtux ħadd mhux se jiftakar minn ġie t-tieni, naħseb wara ma ħajftakar minn ġie 7. Però naħseb illi f'dal-kuntest ara qalbitejt illi jeħed ħanibqgħu is-7, imma naħseb illi ħankun daqsxejn kaut u possibilment nitilfu dik l-ispot. Nittama li ma nitilfuwix, nittama li l-karozzi kollha l-oħra li qegħdin il-pairs tagħhom, jiġifieri kemm ir-Red Bull, kemm il-Ferrari, kemm il-Mercedes, McLaren, Aston Martin jew Alpine, jirnexxilhom jibqgħu dejjem jimlew l-ewwel 10 postijiet ħalli ta' warajna ma jeħdux il-punti. Ġifieri jekk ma nieħux punti jiena ma jeħdux punti l-oħrajn sa ċertu punt okej. Fil-verità, Chris, it's not an unreasonable expectation fil-każ tal-Williams. Mhux hekk. Għax dawk it-timijiet ma tantx jiskorjaw punti jiġbru l-frak realistikament. Eżatti. Pittam ovvjament illi id-deċiżjoni li nistgħu li t-tim ħaw rightly so illi nifukaw fuq il-karozza tas-sena d-dieħla tibda tina l-inqas li nistgħu innaqsu l-gap once again iktar biex noqorbu lejn il-midfield pack u għall-inqas mhux għandek dik l-occasional, bħalma konna s-sena l-oħra dejjem taf li inti għandek Q1, kienet an occasional Q2. Dis-sena għamilna avvanz li l-Q2 bejna narawha aktar. U kellna dak l-occasional Q3, u ġili wkoll ġifieri kienet b'saħħitha. Allura nemmen l-importanti li jkun hemm progress minn dak il-lat għax il-progress iġiblek il-flus, progress iġiblek konfidenza, jattiralek ukoll xufiera u technical staff illi ikun tajjeb għalija il-team principal James Vowles qed jagħmel biċċa xogħol tajba. Jien nara credit for the top, frankament, jiena ħadex kbira li eventwalment jispiċċa ma' team kbir ħafna. Jekk jirnexxielu jagħmel turnaround lil Williams u mbagħad he moves on, it's okay għalija għax għall-inqas ikun reġa' rebel. Jiena naħseb qed hemm forsi biex din għalih tkun stepping stone għal xi ħaġa ikbar. Jiena nara. U jekk jirnexxielu Ma jagħmel. naħodix bi kbira Mercedes fil-fatt. It-team li Eżatti, ma tridx taskludija l-fatt anke tal-history tiegħu hemmhekk jafu l-potenzjal tiegħu x'inhu. Jiġifieri u jekk irnexxielu jagħmel xi ħaġa b'team li għandu riżorsi limitati ħanejdu hekk għalkemm don't need to downplay kollox, imma jekk irnexxielu jagħmel hekk huwa feather in his cap biex ikun jista' jimxi ma' timijiet oħra. U oħra naħseb, Chris, jekk ikolli ngħid għall-ġieda tal-Williams importanti li jekk għall-fini tal-Williams u anke t-timijiet l-oħra jien massimizz fejn jitol batterja ta' 7 post, fejn forsi hemm opportunitajiet ta' punti konsiderevoli, jien massimizzaw dawk l-opportunitajiet li fil-verità kif isna qed ngħidu ikunu few and far between. Eżatt. Jalla jkun hekk. U to be honest anke naħseb anke jekk il-Williams jitilfu 7 post ngħidu hekk. Jekk Logan jieħu l-ewwel punt għalija naħseb it-tim ikkonsidraħha bħala rebħa wkoll, jiġifieri. Ekku. Speċjalment bid-dikjarazzjonijiet li s'issa qed jindikaw illi
Logan se jagħmel sena oħra mal-Williams sakemm ma Fil-fatt jiddeċidix kont se li forsi jella. nsaqsilek Chris, Sergeant Schumacher jew Lawson, imma wieġibtni. Jider li ħajibqa, jina to be honest, ovvjament, xorta ta' Logan kienet gamble kbira, imma ovvjament nafu l-affarijiet ta' tim, affarijiet li daw ikunu jridu jittieħdu deċiżjonijiet. Jekk ikunx Lawson minn floku, jkunx xi ħadd ieħor, ma nafx, naħseb You know, unlikely at this point. jina hekk naħseb ukoll. Lawson, Red Bull, naħseb mhux ħajbatu hemm mal sena biss. Jena naħseb li għandhom pjan ċara li l-2025. U naħseb biex tibatu għal sena ma jaqbilx għal-tim ma jtazwel tibqa Logan Sargent at that stage. U ma nemminx li huma konvinti b'Schumacher għalija naħseb l-aspett Schumacher qed jiġi imbuttat minn xi nies ma not based in a lot of reality. To be honest, ukoll jekk nemmen waħda mill-affarijiet li nemmen li jekk il-Williams iridu issa jibdew ħarsu qudiem ma jistax ikollna daw il-one-year drivers jew inkella. Ekku, ċertu stabilità. Il-paid seats drivers. Ġifieri naħseb aktar milli jekk Logan u se jibqa' magħna s-sena d-dieħla għandna naraw Albon jibqa' kemm se jdum mal-iskwadra tajjeb, ġifieri dik hija naħseb punt kruċjali fis-sitwazzjoni li nsabu. U jiena naħseb għandha dik il-limitazzjoni l-Williams sa punt li dejjem għandha riskju ferm ikbar minn xi Ferrari jew Mercedes jew Red Bull li jekk is-sewq tagħhom jimpressjona jafu li probabbli mhux ħajibqa' long term għax ħajmur ma' tim aħjaru. F'daw l-aħħar snin. George Russell, Nico Rosberg. Ħalli natu kredit ukoll Lance Stroll, dak ultimate li kien ġiet tielet minn għalija f'xi tellieqa. Iva, ġewwa l-Baku fl-2019. Le, ma ġifieri dejjem huwa meta tim ħajkun lek lower mid ħalli ma ngħidux on the backside tal-klassifika. Għandek dejjem dak ir-riskju. Ġi hoppu li nimxu naqgħu. Għax inti għandek ċertu constraints. Mela, biex nara. Drogovic huwa ċampjon tas-sena tal-Formula 2 li qed test driver mal Aston Martin. Eżatt, fil-fatt kien hemm ħafna mistoqsijiet. Kien hemm xi snijat fuq. Battejt, xnijat fuq u anka kien hemm min baqa' daqsxejn mistaġeb kif dar rebaħ u ħadd ma ħarx sit u pereżempju fil-każ ta' Logan illi ma kienx x'ismu spiċċa sab postu hemm. Jiena biex nara ħantikom ukoll previżjonijiet tiegħi għal tieni post tal-kampjonat tas-sewwieqa u għat-tieni post tal-kampjonat tal-kostrutturi. Ħankun kontroversjali. Jiena nemmen li Sir Lewis Hamilton jirnexxielu jaqbes il Sergio Perez fil-kampjonat tas-sewwieqa minkejja l-fatt li d-distak u li hu. Rigward il-kampjonat tal-kostrutturi, ħanuża espressjoni bit-Taljan u naħseb min għandu jifhimha inħalluha jifhimha waħdu. Non succede, ma se succede, mhux se tiġri, ma jekk tiġri. U naħseb li fimtuni forsi fimtuni x'inhu għaddej mill-garigori ta' moħħi biss. Fadal 5 tiġrijiet, fadal 2 sprint races oħra, il-Mercedes jitilqu bħala favoriti. Mela, grazzi il-panel li kellna lejla lil Mario, lil Chris, lil Andrew u grazzi wkoll tmur il-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, El Catalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Biex tkomplu tużaw prodotti u servizzi ta' dawn l-sponsors tagħna li indirettament tkunu wkoll qegħdin tgħinu l-kamra sportiva tkompli tikber bħalma sissa wkoll għamilna. Infakkarkom ukoll illi dan il-programm minn hawn u ftit ieħor ukoll ser ikun disponibbli fuq
YouTube channel tagħna għal daqstant ukoll tinsewx tidħlu hemm tafsulna dik is-subscribe ħalli ukoll tkomplu tiggwadanjaw ukoll u tkunu tliftu xi programm tkunu tistgħu issegwuh ftit wara li jkun ħareġ live. Il-programmazzjoni li jmiss tagħna ħatkun ħala issa matul din il-ġimgħa minħabba l-ukoll fejn jidħol futbol għandna l-waqfa tal-internazzjonali ħabba l-kwalifikazzjoni ta' 2024 programmi mhux se jkollna fit il-ġimgħa fil-fatt il-programm li jmiss ser ikun botta u risposta bħallum ġimgħa fejn jirritorna Roberto De Brincat, jirritornaw il-futbol ukoll ser nitkellmu fuq il-logħbiet Milan, Juventus u Chelsea, Arsenal, biss ovvjament matul din il-ġimgħa ser ikollna diversi aħbarijiet tilgħin fuq il-muturi, mit-tazz tad-dinja tar-rugby li ser tkompli, ovvjament ikun hemm xi aħbarijiet oħra aħna ngħadduhomkom. Jiġifieri fil-fatt anke il-programm ta' Lorjana Brincat il-ġimgħa tal-Kamra Sportiva għadha mhux se jsir minħabba li l-programm li jmiss appuntu ser dak ta' bħallu ġimgħa il-programm botta u risposta. Għaldaqstant kemm nerġgħu niltaqgħu bħallum ġimgħa jiena ħanqaf hawnhekk, grazzi tal-li segwejtuna, il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb. Xewqat ta' Beauty Wisdom, El Catalan, Game Breaker u Your Beauty Essence.